Fil-festa pubblika dik ta' Jum il-Ħelsien, il-Kummissjoni Pastorali fid-Dinja tax-Xogħol fi ħdan l-Arċidjoċesi ta' Malta uriet id-dispjaċir tagħha għad-deċiżjoni li jittieħdet dan l-aħħar li stabbilimenti kummerċjali jistgħu jingħataw permess illi jiftħu festi pubbliċi. Qalet li fil-waqt li tirrikonoxxi li s-soċjetà Maltija qiegħda tinbidel, dan ma jfissirx li għandna nbijaw il-valuri, il-kultura u t-twemmin tagħna. Jeħtieġ li fil-waqt li l-ħaddiem jaħdem fil-ġranet kollha l-oħra tas-sena, festi pubbliċi il-bniedem għandu jżomm dawn il-ġranet għalih, jiddedikhom għall-familja u għat-twemmin tiegħu. Il-Kummissjoni fakret li l-ħadd huwa dritt tal-ħaddiem mhux privileġġ. Qalet li huwa jum soċjali fejn dak li jkun jiċċelebra l-istorja u t-twemmin tiegħu. Għalkemm ma taqbilx l-istabbilimenti jiftħu festi pubbliċi, il-Kummissjoni temmen li din id-deċiżjoni ittieħdet biex tilqa' l-istil ta' ħajja tal-lum. Madankollu ġibdet l-attenzjoni li f'deċiżjonijiet bħal dawn għandna nisimgħu lil kulħadd biex jitfassal dak li hu l-aħjar għall-ħaddiem Malti u għall-familja tiegħu.